Minn Tritoni sa Pjazza San Giorgio mixja biex jiżdied l-arfin, l-Assoċjazzjoni Maltija tas-Saħħa Mentali l-ħadd filgħodu ingħaqdet f'messaġġ wieħed biex ikun hemm żieda fl-għajnuniet li persuni fil-qasam mentali għandhom jingħataw kemm dawk li huma pazjenti u kif ukoll il-ħaddiema tas-saħħa f'dan is-settur. Iżda mhux hekk biss, jeħtieġ li anki bħala poplu ngħinu kif nistgħu l-persuni li jkunu għaddejjin minn mumenti diffiċli. Tkellimna ma' Lisa Vella, l-PRO ta' din l-assoċjazzjoni, fejn Manet News qalet kif waqtiet kelma nieqsa taf tagħmel ferm aktar ġid milli kieku tingħat. Għax bniedem tista' tkissru b'kelma waħda. Allura aħna nisħu li huwa importanti li insiru nafu aktar kif għandna mmorru ma' persuni li kollhom bżonn u dan jista' jkun li m'għandux marda partikolari, sa jiġifieri li ġast għandu ġurnata ħażina għaddej minn xi problemi jew anke break-up f'relationship u tgħidlu kelma ħażina dan tista' tweġġaw ħafna u jkun hemm riżultat mhux pjaċevoli. Min-naħa tagħha Simon Borġ li hija infermiera tkellmet dwar l-ħtieġa li nataw ir-riżorsi kollha meħtieġa biex il-persuni li jaħdmu f'dan is-settur ikollhom lodda biex jgħinu l-pazjent. Il-caregiver li aħna nsejħu la caregiver tkun informata biżżejjed biex hi tkun taf x'għandha tagħmel, kif għandha tmur miegħu, x'faċilitajiet hawn biex hi tista' tgħinu iktar mill-persuna jgħin lilu nnifsu. Matul dan ix-xahar kienu bosta l-persuni li tkellmu dwar is-settur tas-saħħa mentali fejn anke l-Fondazzjoni tas-Saħħa Mentali Richmond Malta din is-sena rrappurtat żieda allarmanti fit-talbiet minn żgħażagħ li qed ifittxu l-għajnuna għal kwistjonijiet ta' saħħa mentali.